Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell fejn qed jattendi għal summit tal-Kunsill Ewropew li huwa mifrux fuq jumej. F'din il-laqgħa il-mexxejja Ewropej qed jiddiskutu l-kriżi tal-enerġija hekk kif il-prezzijiet tal-enerġija splodew il fuq għal familji u negozji Ewropej. Waqt din il-laqgħa u anke fis-sigħat li ġejjin il-mexxejja Ewropej qed jinnegozjaw it-triq f'dawn iċ-ċirkostanzi diffiċli. Fix-xitwa meta l-aktar tintuża l-enerġija hemm il-biża' li bosta fl-Ewropa se jkollhom jażlu bejn jekk jixtrux l-affarijiet neċessarji jew isaħħnux djarhom. Il-mexxejja Ewropej qed jiddibattu dwar żewġ proposti ewlenin f'dan is-settur. Bl-ewwel waħda tkun il-proposta dwar ix-xiri konġunt tal-gass bejn l-Istati membri u t-tieni proposta tkun dwar l-iffissar ta' prezz massimu għal gass. Qabel bdiet din il-laqgħa għolja, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel qal li l-proposti fuq il-mejda tad-diskussjoni dwar l-enerġija jistgħu jwasslu għal qbil f'dan il-Kunsill. Il-President tal-Kunsill Ewropew qal li ftehim f'dawn in-negozjati jista' jwassal għal impatt inqas fuq il-familji u n-negozji f'dak li għandu x'jaqsam il-kontijiet tal-enerġija. Dwar dan is-suġġett fl-aħħar xhur, Malta ġabet żewġ derogi importanti. Fl-aħħar ta' Lulju, Malta kisbet eżenzjoni minn regolament obbligatorju tal-Kummissjoni Ewropea biex l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea inaqsu sostanzjalment l-użu tagħhom tal-gass. Fl-aħħar ta' Settembru imbagħad Malta kisbet deroga oħra mill-liġi Ewropea li tistipula tnaqqis ta' bilfors fl-użu tal-enerġija. F'dan is-summit tal-Kunsill Ewropew ingħaqad b'mod virtwali wkoll il-President Ukren Volodymyr Zelensky. Fuq il-laqgħa tal-mexxejja Ewropej li se jkompli wkoll matul il-jum tal-ġimgħa hemm ukoll il-gwerra fl-Ukrajna kif ukoll l-aħħar żviluppi fiċ-Ċina.